nitfarraġ u li nisbrak ix-xemx titla' kulħadd. Żagħżugħ anzjan ħaddiem u anke il-barat ix-xemx titla' kulħadd. Se tarbis ħanaddew it-taffi il-weġġat ix-xemx titla' kulħadd. Jekk ma rnexxix il-pjan tat-tali mal-beħtat. Jekk qed tħossok waħdek jew mitluf, dak kollu li tippjana mal-ħin isirlek suf m'intix irtaratama, ma tafx x'inhu l-raġun fl-aħħar li tiġrija tispiċċa mal-barkun meta tfittex barra tiegħu għalik. Inħaffif l-emmetton u l-inkoraġġi ix-xemx titla' kulħadd. Għal-fir u għas-sinjur l-infarraġ u li nisbrak ix-xemx titla' kulħadd. Żagħżugħ anzjan ħaddiem u anke il-barat ix-xemx titla' kulħadd. Se tarbis ħanaddew it-taffi il-weġġat ix-xemx titla' kulħadd. Jekk ma rnexxix il-pjan tat-tali mal-beħtat. Io non ho sempre più